Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ikkonferma li ma pubblikax id-dokumenti marbuta ma' xogħol li ma ħallas xalih għal iktar minn 6 snin. Dan minkejja li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li pubblikhom. Dwar dawn ix-xogħlijiet li saru minn persuna li jissemma fil-Panama Papers, staqsejna lil De Marco u dieħel fil-Parlament. Dr. De Marco, Simon Busuttil qal li inti pubblikajt li rċevuti tista' tini kopja. Skur, nkun nista' nagħti kopja fil-żmien opportun. Ma pubblikajthomx mela għandi nifhem. Le. Bekk kien De Marco nnifsu li kkonferma kif Busuttil qarraq biex jiddifendih. Mario De Marco produċa wkoll l-irċevuti ta' dak ix-xogħlijiet illi saru. Għalhekk erġajna fiċċejna lil kap tal-Oppożizzjoni biex nitolbuh jiċċara. Kien kollu għal xejn. Dr. Busuttil, se tgħid li fejn Mario De Marco pubblikaj rċevuti? Staqsejna wkoll numru ta' deputati oħra biex naraw jekk huma rrawx dawn l-imberkin irċevuti. Inti rajthom l-irċevuti ta' Mario De Marco? Mario De Marco ta' risposta. Imma l-irċevuti rajthom? Jiena maċ li għatmat li ta' rajt l-riċevuti jew tawn l-riċevuti. Għax Simon Busuttilek. Inti rajthom l-irċevuti ta' Mario De Marco? No, I didn't, no. Pubblikahomx. Mri ma taqsejċ għalihom laqqas. Irċivejna wkoll tweġibiet li ma konniex qegħdin nistennew. Inti rajthom l-irċevuti ta' Mario De Marco? Dejjaqtni staqsini fuq Mario De Marco. Dr. Abel, inti rajthom l-irċevuti Għandek bżonn niċċempel. ta' Mario De Marco? U tgħidilha li inti toqgħod tittantan nixxuh. Niġi kważi nannu kien. Sik mistaqsija jiena. Mhux aħjar. Tista' tgħidlek rajthomx l-irċevuti ta' Mario De Marco? Rajthom l-irċevuti ta' Mario De Marco? Il-paga tiegħek